Il-COVID wage supplement se jkun estis għax-xahar ta' Marzu. Ħabret dan il-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli fejn qalet kif permezz ta' dil-lajnuna il-Gvern se jibqa' jservi ta' spalla għan-negozji Maltin u Awċin. Hija spjegat ukoll kif fil-ġimgħat li ġejjin il-Gvern se jkompli analizza s-sitwazzjoni il-ħin kollu. U għalhekk se jibqa' jkun ta' sostenna l-intrapriżi sakemm ikun hemm bżonn. Għal dan il-kap eżekuttiv tal-Malt Enterprise Kurt Farrugia spjega ma' One News kif minn Marzu tal-2020 sa issa il-Gvern ħareġ madwar 700 miljun euro fajnuna tal-COVID wage supplement. Il-wage supplement qed ilaħħaq ma' 700 miljun mindu bdejnieh f'Marzu tal-2020 u nemmen li l-estensjoni hija importanti sabiex inżommu anka in-negozju għaddej b'mod stabbli issa li jekk alla jrid il-miżuri qed jibdew jitnaqsu u il-biznes qed jerġa' jirpilja b'mod tajjeb. Allura li tagħti skos bħalissa kien ikun problema anka għall-industrija u anka problema għall-biznes kollu. Wastmat li mill-wage supplement gawdew ma' 17,000 negozju self-employed u kumpaniji żgħar ta' daqs medju kbar li jissarfu f'paga ta' 105,000 impjegat. Intant dan kollu ntqal propju f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha tħabbar investiment ta' 14 miljun euro mill-kumpanija Federated Mills fejn din il-kumpanija se tkun qed tibni mitħna ġdida f'raħal ġdid. Hawnhekk il-Ministru Mirjam Dalli qalet kif dan l-investiment huwa eżempju ieħor tal-frott pożittiv li qed ħalli l-għajnuna tal-Gvern fil-qasam tan-negozji u l-industrija. Grazzi għall-għajnuna li qegħdin nagħtu bħala Gvern anke fi żmien ta' pandemija, qegħdin nagħtu l-opportunità lill-intrapriżi f'pajjiżna biex ikomplu ikabru, ikomplu jissaħħu u jkomplu joħolqu wkoll aktar karriri ta' kwalità. Fl-aħħar sentej, meta madwar id-dinja konna kellna sfidi kbar minħabba l-pandemija, dan il-Gvern kien ta' spalla ma' spalla mal-intrapriżi f'pajjiżna. Il-kumpanija Federated Mills għandha rwol importanti ferm f'pajjiżna kif tispeċjalizza fil-produzzjoni ta' tqieq u s-servi kważi għad-domanda kollha tas-suq lokali. Fil-fatt, l-akbar klijenti tagħha huma kumpaniji li jagħmlu l-ħelu u l-ħobs. Permezz tal-investiment f'apparat bl-aħħar teknoloġija Federated Mills li sal-lum tħaddem magħha 35 impjegat se tkun qed toħloq aktar impjiegi f'pajjiżna. Iċ-chairperson tal-kumpanija qalet kif dan l-investiment se jippermetti wkoll biex wara pandemija il-kumpanija tespandi u żżid iżjed prodotti fis-suq.